Matul il-ġimgħa li tħabbar il-baġit aktar imsieħba soċjali u assoċjazzjonijiet f'pajjiżna u rew is-sodisfazzjon tagħhom għal miżuri li ġew ippreżentati u li se jkunu qegħdin jidħlu fis-seħħ mis-sena d-dieħla. L-Assoċjazzjoni tal-Aġenziji tat-Tempting u l-Outsourcing l-AFTA sostniet li l-baġit jafferma mill-ġdid l-impenn ta' Malta l-istabilità ekonomika, il-protezzjoni soċjali u l-fiduċja fin-negozji. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni spjegat kif fi żmien meta diversi ekonomiji fl-Unjoni Ewropea jirrispondu għal pressjonijiet inflazzjonarji billi introduċu taxxi ġodda, Malta qed tieħu approċċ differenti ħafna ffukat fuq l-istabilità. Intqal li dan hu possibbli għal ekonomija reżiljenti u prospetti pożittivi ta' tkabbir. L-AFT enfasizzat ukoll ir-rwol importanti tal-ħaddiema barranin li appoġġjaw lil Malta biex tissodisfa l-ħtiġijiet essenzjali tas-suq tax-xogħol, iżżomm l-attività ekonomika u tikkontribwixxi għas-sostenibilità fit-tul tas-sistema tal-pensjonijiet. Min-naħa tagħha l-Federazzjoni Maltija l-Organizzazzjonijiet ta' Persuni b'Diżabilità tenniet li dan hu baġit mimli miżuri li jindirizzaw l-ispejjeż għall-kura u l-esklużjoni ta' persuni b'diżabilità u qrabahom. Fost dawn il-miżuri semmit kif ġenituri ta' tfal b'diżabilità se jirċievu 1,000 euro fis-sena fuq sessjonijiet ta' terapija sa ma jkollhom 23 sena. Dan fid-dawl tal-fatt li se jiżdiedu rammonti mogħtija permezz tal-Carers Grant u l-Helper of Your Choice filwaqt li tnaqqis fit-taxxa l-miżati biex persuni jiddaħħlu fid-djar ta' kura se jiżdied. Sa dan it-tant il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza l-NCPE laqet l-impenn tal-Gvern li appoġġja lill-ġenituri prospettivi kif ukoll lil dawk li diġà huma ġenituri. Fi stqarrija l-NCPE qalet li fil-baġit ta' din is-sena l-Gvern ħabbar diversi miżuri finanzjarji fosthom it-twessieħ tal-faxex tat-taxxa fuq id-dħul tal-ġenituri. Ġie nnotat b'mod pożittiv li dan se japplika l-familji li għandhom tfal sa 18-il sena jew sa 23 sena jekk dawn ikomplu jistudjaw. Ġie spjegat li żieda fl-allowance ta' tfal għall-familji li jaqalgħu inqas minn 30,000 euro kif ukoll lotjiet relatati mat-twarid jew l-adozzjoni ta' tfal huma wkoll passi importanti biex ikunu ta' sostenn għall-familji. Filwaqt li rikonoxxiet dan l-appoġġ finanzjarju sostanzjali l-NCPE tenniet il-ħtieġa l-approċċ ħolistiku biex jiġu indirizzati l-fatturi multipli u intersezzjonali li jikkontribwixxu għar-rata baxxa tal-fertilità f'Malta.